Il-bulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien qaamet kwistjoni bejn id-dixxipli dwar min kien l-akbar fosthom. Ġesu għaraf x'kellhom f'moħħhom u ressaq tifel żgħir leħ qiegħdu ma' ġenbu qalilhom min jilqa' lil dan it-tifel żgħir minħabba f'ismi ikun jilqa' lili u min jilqa' lili jkun jilqa' lil dak li bagħatni. Għax minnu l-iżgħar fostkom il-koll dak hu l-kbir. Qabeż Ġwanni qallu Mgħallem, rajna wieħed ikeċċi x'jagħtem f'ismek u ridna nżommuh għax hu mhuwiex wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qallu la żommuhx għax min mhuwiex kontra tagħkom huwa magħkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hemm ċirkustanzi fil-missjoni ta' Ġesu illi ġabulu swit ta' qalb. Din tal-lum hija waħda minnhom. Meta hu intebaħ illi d-dixxipli kienu qegħdin jitkellmu fi kliem l-Evanġelju skont San Luqa dwar min kien l-akbar fosthom. Inqalet kwistjoni dwar min kien l-akbar fosthom. U kienet ta' swit ta' qalb għaliex kienet tmur kontra dak li għallem Ġesu lilhom u dak li urihom Ġesu wkoll bil-ħajja tiegħu. Imma kienet speċjalment ta' swit ta' qalb għaliex eżatt qabel inqalet din il-kwistjoni, Ġesu kien għadu kif għamel it-tieni tħabbira tal-mewt u l-qawmin tiegħu. Kien diġà semmija darba lilhom meta qalilhom id-dbatija li minna se jgħaddi se jkun miċħud, maqtul u mbagħad fit-tielet jum iqum. Imbagħad għat-tieni darba wkoll reġa' kellimhom u qalilhom isimgħuni iftħu widnejkom sewwa għal dawn il-kelmiet. Hekk qalilhom iftħu widnejkom sewwa. Bin il-bniedem se jkun moti f'idej il-bnedmin. Bat wara u jitkellem fuq id-dbatija u huma jikkustinjaw bejniethom fuq min kien l-akbar. U Ġesu għalhekk bil-paċenzja kbira mad-dixxipli biex jerġa' ifakkarhom fit-tagħlim tiegħu u fuq il-mod kif għandek tgħix bħala dixxiplu tiegħu ħa tifel żgħir resqu ma' ġenbu u qalilhom min jilqa' dan it-tifel żgħir ikun jilqa' lili u min jilqa' lili ikun jilqa' lil dak li bagħatni. Għaliex minnu l-iżgħar fostkom il-koll dak hu l-kbir. Indunaw li Ġesu qaleb ta' taħt fuq il-mod kif kienu jirraġunaw huma. Għaliex ħa xi ħadd tifel żgħir li dak iż-żmien fis-soċjetà ma kellux leħen, ma kienx importanti, ma kienx meqjus importanti tifel żgħir ħadu hemmhekk biex juri li minnu żgħir hu l-kbir u biex jgħidilhom illi l-attitudni għandha tkun li tilqa' lil minnu żgħir u meta inti tilqa' l-minnu żgħir tinduna li qed tikkustinja fuq xejn li m'għandikx għalfejn toqgħod titkellem fuq minnu l-ikbar. Ara l-mod kif Ġesu jipprova jfiem lid-dixxipli kif għandha tkun anki il-ħajja tagħhom bħala dixxipli tiegħu. Il-kliem tiegħu huwa ta' siwi kbir għalina. L-ewwel nett ifakkarna li aħna m'għandniex bejnietna nikkustinjaw għaliex dawn huma kwistjonijiet redikoli fuq minnu l-ikbar, minnu l-aqwa, minnu l-aħjar. Speċjalment fil-ħajja tal-Knisja dal-kliem hu velenu. Għaliex imur kontra dak illi għallimna Ġesu. Ġesu jrid li aħna jkollna dik l-attitudni ta' għaddej smajnija wkoll fil-versett tal-Alleluja fejn kien qal u bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa l-kotra.
Meta aħna nkunu għaddejja, hemmhekk inkunu tassew qegħdin nilħqu l-iskop tagħna. U għalhekk mhux meta nfittxu li nkunu fuq l-oħrajn minnu l-ikbar, imma meta naqdu bħalma llimna hu. Mbagħad jgħid xi ħaġa tant importanti wkoll Ġesu meta ressaq dat-tifel żgħir qed jurina l-importanza li aħna inħallu l-tfal jalmuna. Fl-antik kien hemm proverbju ġieli jiġi ripetut imma ilu mis-seklu 15 bl-Ingliż li jgħid children should be seen and not heard, kien jużaw speċjalment fil-laqgħat ma' l-adulti u kien hemm it-tfal isma' dawk mhux biex jitkellmu issa, ħalli l-adulti jitkellmu mhux huma, m'hemmx għalfejn wieħed jismagħhom. U l-tfal ħafna drabi kien hemm din it-tendenza wkoll li t-tfal tallimhom mhux toqgħod tismagħhom. Imma Ġesu qed jgħidilna hawnhekk li aħna l-tfal għandna nisimgħuhom, noħolqulhom l-ispazju fejn jistgħu jitkellmu, indawruhom b'ħafna mħabba, nipproteġuhom minn dak kollu li taħsar għalihom u nitalmu minnhom għax hemm ħafna li jistgħu jalmuna t-tfal. U fost l-oħrajn jalmuna dan li qed jgħid Ġesu hawnhekk u jenfasizza illi jekk aħna ikonna dil-qalb li tilqa' lit-tfal li nisimgħuhom, mbagħad żgur maħniex se noqogħdu nikkustinjaw fuq minnu l-ikbar. Għax kif jgħid Ġesu minnu l-iżgħar dak hu l-kbir. Aħna ngħidu kultant it-tfal huma l-futur tas-soċjetà u veru il-futur, imma t-tfal huma wkoll il-preżent tas-soċjetà u għandna naraw kif inħeġġu il-kontribut tagħhom, il-parteċipazzjoni akbar tagħhom fil-familja, fis-soċjetà, fil-Knisja. Tolbu l-Mulej illum ispirati minn din il-kelma tiegħu biex hu jagħtina qalb li tilqa' u qatt ma jkollna qalb li titkabbar imkabbra fuq l-oħrajn u jkollna dejjem anki f'moħħna u f'qalbna dan il-kliem tiegħu illi minnu l-iżgħar fostkom il-koll dak hu l-kbir.